Tul il-jum tal-erba' kienet għaddejja l-votazzjoni bikrija għall-elezzjoni ta' mexxej tal-Partit Laburista. Il-votazzjoni bikrija fetħet fid-9 ta' filgħodu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun u fiċ-Ċentru Laburista f'Tasannat f'Għawdex. Kienu ftit inqas minn 200 membru tal-Kungress tal-Partit Laburista li rreġistraw biex jivvutaw fil-jum tal-erba' għaliex ma jistgħux jagħmlu dan nhar is-Sibt, meta hemm il-votazzjoni ewlenija għall-elezzjoni tal-mexxej tal-Partit Laburista. F'din il-votazzjoni qed jinvutaw ukoll persuni li huma impenjati fil-proċess elettorali ta' nhar is-Sibt li ġej. B'kollox hemm 17,500 membru eliġibbli biex jivvutaw f'din l-elezzjoni. Intant fis-sigħat bikrin tal-Ħadd, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista mistennija uffiċjalment ħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni għal mexxej. Imbagħad fl-4 ta' wara nofsinhar in-nies huma mistiedna biex imorru fil-Padilju Sportiv ta' Raħal Ġdid u hemmhekk jisimgħu il-messaġġ tal-mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.